Miġbura l-kol madwar l-artal, il-poplu ġdid li ġbar, natu kull ima wixandruk, sultan tas-semawla. Mil-kodba mqazza nisimok, tkellimna l-fiskit, il-kelma tijek tkun id-dawl li keċċid l-amir. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Jiena fil-ħaqqa nara l-wiċċek mulej, meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu il-Quddisja b'suffraġġju tal-irbieħ tal-familja Ċefaj u l-familja Magro. O Alla inti turi d-daw tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jisibuha. Għamel li kull min jistqar li huwa nisrani, ibiet minnu kull ma jtebba dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien laħaq sultan ġdid fl-Eġittu li ma kienx jaf lil Ġuseppi u qal lill-poplu tiegħu: Araw, il-poplu wlied Iżrael kiber ħafna u sar aqwa minna. Ejjew nimxu bil-għaqal miegħu li ma jikbirx aktar u tqum xi gwerra. Jingħaqad mal-edewwa tagħna, jaħbad għalina u jitlaq il-barra mill-pajjiż. U għamlu mal-min tax-xogħol fuqhom biex jaksuhom b'xogħol jiebeż. U hekk lill-Farawn bnewlu l-bliet tal-imħażen, Pitom u Ramses. Imma aktar ma kienu jaksuhom, aktar kienu joktru u jixterdu. U l-Eġizzjani bdew jitbeżżgħu minn wlied Iżrael. U ġelu l-wlied Iżrael jaħdmu jiebeż, imlewlhom ħajjithom bl-imrar u bix-xogħol jiebeż fit-tafal u l-madum u bix-xogħol fir-raba. F'kull xogħol li kien qabduhom kienu jħaddmuhom bl-aħrax. Il-Farawn imbagħad ordna lin-nies kollha tiegħu u qalilhom: ixħtu fix-xmara s-sobien li jitwildu u ħallu l-bniet kollha jgħixu. Il-kelma tal-mulej. Doħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Ngħidu l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li ma kienx il-mulej magħna ħajjajtek Iżrael, ħajjin kienu jibilgħuna
meta nxtielu bil-għada balina, ngħidu l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. L-ilma kien jerriqna, il-wied kien jgħaddi minn fuqna. Minn fuqna kien jgħaddi mewġ tal-ilma qawwi. Imbierek il-mulej li ma telaqniex priża għal snienhom, ngħidu l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Ħajjitna bħala għasfur, ħelset mixbik tan-nassaba. Ix-xibka tqattet u aħna ħrabna. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li jagħmel l-islema u l-art. Ngħidu l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Ħenin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Alleluja. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: taħsbux li jiena ġejt biex inġib il-paċi fuq din l-art. Ġejt inġib mhux il-paċi imma s-sejf. Iva, ġejt nifret lill-bniedem minn missieru, lill-bint minn omma u lill-mara minnhom żewġa. U l-bniem ikollu n-nies ta' daru kontra tiegħu. Min iħobb lill-missier jew lill-omm iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. U min iħobb lill-ibnu jew lill-bintu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. U min ma jerfax salibu u jimxi warajja ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min isib lil ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu minħabba fija dan jsiba. Min jilqa lilkom jilqa lili, u min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Min jilqa profeta għax hu profeta ħlas ta' profeta jieħu, u min jilqa bniedem ġust għax huwa ġust ħlas ta' wieħed ġust jieħu. U kull min jagħti mqartazza ilma friska lil xi ħadd minn dawn aż-żgħar għax huwa d-dixxiplu tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tagħha. Imbagħad Ġesu tenna jagħti dawn it-twissijiet li 12 dixxiplu tiegħu, telaq minn hemm biex jippriedka fl-bliet tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Il-Vanġelu tal-lum kemm tinħass stramba din is-silta li għadna kif qrajna. Għaliex? Għax qisu dan għall-kliem ta' Ġesu jikkontradixxi il-komplament tal-kliem tiegħu li nsibu fil-Vanġelu. Imma dak li qed jgħidilna Ġesu hawnhekk illum huwa li min irid ikun dixxiplu veru tiegħu x'irid jagħmel? Irid iħejji ruħu għal kollox. Min jimxi wara Kristu ikun lest għal kollox, inkluż biex l-istess familjari tiegħu ma jifhmuhx u jista' jkun joħduha kontrih. U allura dan jitlob imħabba totali għal mulej. Il għaliex mhux faċli dan għall-kliem ta' Ġesu, naturalment, imma Ġesu jibqa' jisfidana bl-idjali għolja ħafna u dan jurina kemm li tkun dixxiplu tiegħu hija xi ħaġa tassew impenjattiva. Jekk aċċettajna li nimxu warajh, għandna l-impenn kollu biex nagħmlu dak li ordnanna. U allura rridu naħdmu kuljum. Bħala mnisrani ma nistax ngħid fit-talisija imbagħad daqshekk.
Jiena rrid inġib quddiem għajnejja l-ħsieb tal-preżenza t'Alla kontinwament. U allura dan huwa proċess li jeħdilna l-ħajja kollha tagħna. U ma nistgħux nieqfu, imma x'iridu nagħmlu? Kuljum irridu intellgħu ġebla fuq ġebla sakemm naraw id-dar tiela u tieħu s-sura proprju tagħha. U allura dak li nitolbuh il-Ġesu dal-għodu fejn ngħidulu mulej Ġesu, enni nerfa is-salib tiegħi ta' kuljum bil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qiegħed jagħmel magħna. Nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilhom minn għandu dak li jrid jagħtina. Għalhekk ngħidu kebbes qlubna bin-nar ta' imħabbtek mulej. Qlubna bin-nar ta' imħabbtek mulej. Għall-Knisja sabiex bil-kelma u bl-għażliet li tagħmel tagħti xhieda tal-imħabba u fedeltà lejn il-arus tagħha Sidna Ġesu Kristu nitolbu. Kebbes qlubna bin-nar ta' imħabbtek mulej. Għal paċi fid-dinja sabiex nifhmu li l-vera paċi mhix biss xewqa ta' tranquillità imma passjoni għal verità u għal ġustizzja nitolbu. Kebbes qlubna bin-nar ta' imħabbtek mulej. Għal dawk li huma fil-bżonn sabiex isibu fostna min jgħinhom u jilqaħħom nitolbu. Għalina l-koll sabiex l-imħabba tagħna bħala miż-żewġin u ġenituri u lied u familjari u ħbieb tkun tirrifletti l-imħabba ta' Kristu nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex insiru nixfħu dejjem iżjed lill-Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna, umli u niedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej merżeniti, widnuk tiegħi nafħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-offerti li l-Knisja għadha tagħmillek jew titolbok u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox.
tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien raddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bej l-imwietax u l-mulej kull irkoppa temili kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-irbieħ tal-familja Ċefaj u Magro li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżis tagħna, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irbieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek,
Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati l-inna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzu Alla Marija, ma' San Ġuzeb Zewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-noqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna għalek bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna u għastess nejdu flimkien. Missierna li jinti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan għal-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna. Jienu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla. Inħobbok, Signor Alla. Għamil mulik li xorb li ħadna jkun jiswinna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Alla, waghfir li, Signor Alla. Nitolbu. Irċevejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk li nersu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija Wamtallaw tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għalli minna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.